Il-ġimgħa fil-Gazzetta tal-Gvern se toħroġ is-Sejħa Pubblika Għall-ħatra ta' 4 imħallfin ġodda. Fi-stqarrija l-Gvern qal li dan hu pass ieħor importanti li se jkompli jikkonsolida il-ħidma mwettqa mill-Amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela fit-tisħiħ tas-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Waħda mir-riformi kostituzzjonali ewlenin li twettqu fl-aħħar sena kienet tinkludi r-riforma fil-metodu tal-ħatra ta' mħallfin u maġistrati ġodda. Fil-fatt tal-ewwel darba fl-istorja, il-proċess ta' ħatra ta' ġudikanti ġodda se jkun wieħed indipendenti mill-Gvern u se jitmexxa b'mod trasparenti mill-Kumitat dwar il-Ħatriet tal-ġudikatura preżedut mill-Prim imħallef. Dan il-Kumitat se jkun qed jiskrutinja l-applikanti u jissuġġerixxi lista tal-aktar kandidati idonji lill-President ta' Malta biex bekk jiddeċidi min minnhom għandhom ikunu maħtura bħala mħallfin u maġistrati ġodda. Il-Gvern spjega li minħabba li hemm possibilità li maġistrati attwali japplikaw biex isiru mħallfin kif jintemm ir-reklutaġġ ta' mħallfin ġodda, il-Gvern se jkun qed joħroġ sejħa pubblika għall-ħatra ta' maġistrati ġodda. Blan aħħar jkun li jiżdiedu 4 maġistrati ġodda man-numru attwali ta' 21. Bil-ħatra ta' dawn l-imħallfin u maġistrati ġodda fil-bank tal-ġudikatura Malta se jkollha l-ikbar numru ta' ġudikanti li qatt servew fl-istorja tal-qrati tagħna. Bekk issa minn barra l-Prim imħallef pajjiżna se jkollu 24 imħallef u 25 maġistrat.